L-Oppożizzjoni tinnota b'sodisfazzjoni li l-Gvern qed jaqbel mal-emendi proposti mill-Oppożizzjoni. Dalhekk kif issoktat id-diskussjoni dwar l-abbozz ta' liġi li permezz tiegħu persuni nominati f'karigi għolja f'pajjiżna se jibda jsir skrutinju parlamentari tagħhom qabel dawn jiġu maħtura mill-Gvern. Dwar dan l-abbozz ta' liġi l-Oppożizzjoni resqet numru ta' emendi fi stadju ta' kumitat fil-Parlament. Fis-stqarrija l-kelliema tal-Partit Nazzjonalista l-Amministrazzjoni Pubblika u s-Settur Pubbliku Herman Schiavone u l-kelliema l-Ambjent Kerola Akkolina qalu li permezz ta' dawn l-emendi l-Oppożizzjoni trid li jkun hemm l-obbligu li jsir smigħ waqt laqgħa ta' kumitat tal-Parlament dwar kull persuna li tiġi nominata mill-Gvern. Fl-abbozz ta' liġi li oriġinarjament ressaq il-Gvern dan ma kienx obbligatorju u l-Gvern ried li minflok isiru biss mistoqsijiet bil-miktub lil persuna nominata il imbagħad twieġeb biss bil-miktub lil kumitat. Bl-emenda li proponit l-Oppożizzjoni u li l-Gvern issa qed jaqbel magħhom, kull persuna nominata ser ikollha l-obbligu li tidher għal smigħ quddiem kumitat tal-Parlament maħtura għal dan il-għan biex kun jista' jsir skrutinju tagħha. L-Oppożizzjoni resqet ukoll qatt ta' emendi oħra fosthom dwar in-numru ta' membri tal-Kumitat biex jiżdied minn 5 għal 7 dwar il-mod kif jistgħu jiżdiedu l-karigi li tagħhom isiru skrutinju, dwar il-mod kif isir it-tnaqqis fil-karigi li tagħhom isir skrutinju b'riżoluzzjoni tal-Parlament u dwar kif għandu jingħata l-parir mill-Kumitat lill-Ministru li jkun innomina l-persuna konċernata. Il-Gvern qed jaċċetta dawn l-emendi imresqa mill-Oppożizzjoni. Minkejja dan kollu l-Gvern qed ikompli jinsisti li ma jdaħħalx fost l-ogħla karigi f'pajjiżna biex il-persuni nominati biex iservu fihom isir skrutinju tagħhom. Dawn il-karigi inkludu l-Kummissarju tal-Pulizija, il-Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta, l-Avukat Ġenerali u ċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Kunsill Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar. Għalhekk l-Oppożizzjoni filwaqt li se tkun qed tivvota favur din il-liġi se tkun qed tressaq emenda biex il-lista ta' karigi tkun tinkludi fost l-ogħla karigi f'pajjiżna.